Fil-ftuħ mill-ġdid tal-ogħla istituzzjoni nazzjonali il-Parlament is-Sibt filgħodu, il-President ta' Malta Miriam Spiteri da Bono waslet il-messaġġ tal-Gvern dwar il-ħidma tiegħu f'din il-15 leġislatura. Il-President tenniet li s-suċċess tal-pajjiż hu mibni fuq il-ħolm u l-aspirazzjonijiet tan-nies tiegħu filwaqt il-programm tal-Gvern għal 5 snin li ġejjin hu msejjes fuq il-ħtiġijiet u l-ambizzjonijiet taċ-ċittadini. Marta raġet esperjenzat test demokratiku ieħor. Proċess li kien ibbażat fuq dibattitu fuq id-direzzjoni li trid tingħata lil pajjiżna u l-idejat li jistgħu jkomplu jmexxu lil Malta u l-Għawdex il-qudiem. Test demokratiku li sarraf f'riżultat storiku, iżda riżultat b'saħħtu li jpoġġi responsabbiltà li ma bħala fuq il-Gvern. Responsabilità li titkejjer mill-implementazzjoni ta' proġetti u inizjattivi li tħalli differenza konkreta fil-ħajja tan-nies u f'kull parti ta' ħajjithom. Fost il-punti ewlenin, il-President irreferit għat-tieni applikazzjoni tal-mekkaniżmu korrettiv tal-ġeneru, filwaqt li enfasizzat iż-żieda fil-parteċipazzjoni u l-elezzjoni tan-nisa fil-Parlament. Qalet li l-Gvern jibqa' impenjat biex isaħħaħ aktar il-preżenza tan-nisa fit-tmexxija u fil-ħajja pubblika. Fil-messaġġ, il-President għamlet referenza wkoll għal kuntest ġeopolitiku internazzjonali b'mod partikolari l-konflitti li qed jaffettwaw diversi reġjuni globali u l-ekonomiji internazzjonali. Innotat li żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija, it-tfixkil fil-katini tal-provisti u l-inċertezza ekonomika qed joħolqu pressjonijiet fuq bosta pajjiżi. F'dan l-isfond, isostniet li l-prijorità tal-Gvern tiqbal protezzjoni tal-familji, il-ħaddiema u n-negozji Maltin u Għawċin, filwaqt li jkompli jżomm politika ta' stabilità fil-prezzijiet, tkabbir ekonomiku sostenibbli u dixxiplina fiskali. Parti importanti mill-istrateġija ekonomika se tkun ukoll l-investiment fid-diġitalizzazzjoni u fl-intelligenza artifiċjali, fejn il-Gvern qed jippjana li jkompli jinvesti mal-100 miljun euro fis-sena. Skont il-President, dawn it-teknoloġiji għandhom jintużaw biex itejbu l-produttività u l-ħiliet tal-ħaddiema aktar milli jissostitwixxuhom. Dwar il-qasam tax-xogħol, il-President semmit sensiela ta' miżuri mmirati biex isaħħu kemm idħul kif ukoll il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol, inkluż biż-żieda fil-lif tal-maternità għal 26 ġimgħa, l-irdoppjar tal-lif tal-paternità, 6 xhur ta' parental leave imħallas mill-Gvern u ġranet addizzjonali ta' lif lill-ġenituri wara twelid ta' tarbija jew adozzjoni. Semmit ukoll arranġamenti ġodda li għandhom jagħtu lil ħaddiema aktar flessibilità, inkluż remote working u flexi time. Il-President qalet ukoll li wieħed mill-akbar proġetti tal-leġislatura se jkun l-aġġornament tal-kurrikulu nazzjonali biex jirrifletti ħtiġijiet tad-dinja moderna, waqt li enfasizzat li l-għan tal-edukazzjoni ma jridx ikun biss il-preparazzjoni għad-dinja tax-xogħol, iżda wkoll il-formazzjoni ta' ċittadini li jaħsbu b'mod kritiku u jgħixu f'soċjetà aktar inklusiva. Il-President sostniet li l-pensjonijiet se jibqgħu jiżdiedu kull sena, waqt li se jitlestew riformi relatati mal-pensjonijiet tar-romol u l-anomaliji li jolqtu ċertu kategoriji ta' pensjonanti. Fuq il-qasam tas-saħħa, enfasizzat dwar iżjed investimenti fl-Isptar Mater Dei, l-Isptar San Luqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, kif ukoll l-espansjoni tas-servizzi tas-saħħa mentali. Il-President semmet ukoll miżuri ġodda biex jgħinu iżjed lil dawk li se jibnu l-familji tagħhom, bħal meta jiġu biex jixtru l-ewwel residenza, familji li jkollhom bżonn akkomodazzjoni akbar u persuni li jkunu qed jiffaċċjaw sitwazzjonijiet ta' separazzjoni. Il-messaġġ mill-President tiffoka b'mod partikolari li l-kwalità tal-ħajja tibqa' marbuta direttament mal-protezzjoni tal-ambjent u l-ħolqien ta' spazji miftuħa ġodda. Fuq it-trasport, il-President qalet li l-investiment fl-infrastruttura se jkompli, flimkien ma' tisjieħ ta' servizzi ta' trasport pubbliku, ta' trasport marittimu u l-pjani għal sistema ta' trasport tal-massa. Għawdex kienu kol tema prominenti fil-messaġġ fejn il-President qalet li l-konnettività tal-gżira se tiżdied b'25% fil-5 snin li ġejjin. Permezz tal-espansjoni tal-flotta tal-Gozo Channel, it-tisjieħ tal-fast ferry u l-iżvilupp tal-airfield fix-Xewkija. Sostnit ukoll l-investimenti pjanati għandhom lan li jagħmlu minn Għawdex ċentru għall-innovazzjoni, l-investiment u l-ħolqien ta' startups ġodda. Ikkonkludiet kif il-Gvern ġdid Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela se jkompli fuq is-suċċessi li diġà kien hemm fl-aħħar snin u jistieden li l-poplu jkun parti mill-fażi li jmiss ta' żvilupp. Dan huwa l-programm tal-Gvern li jażel poplu. Pjan ambizzjuż li jagħti ċarezza u serħan il-moħħ lil dan il-pajjiż se jkompli jibni fuq il-kisbiet kbar illi għamilna flimkien. Il-Gvern jistieden lill-poplu sabiex bħalma għamel kull darba li ġie msejjaħ huwa wkoll ikun parti mit-twettiq tal-ħolma li għandu dan il-pajjiż, il-ħolma
li pajjiżna jibqa' jirnexxi. Il-ħolma li s-suċċessi li qed niksbu jibqgħu igawduhom uliedna u ulid ulidna.